Fid-Dipartiment tar-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei din is-sena se jkunu saru 21 trappjant tal-kliewi. Dan ifisser żieda ta' 8 trappjanti meta mqabbel mas-sena li għaddiet. 18 mill-21 trappjant saru diġà. 15 il-kilwa kienu ġejjin minn donaturi mejtin u fi 3 każi oħra d-donaturi kienu ħajjin. Dawk il-pazjenti li jkunu għadhom ma sabux donatur li jlaħqu l-85 jattendu għal kura regolari fir-Renal Unit. Biex titnaqqas id-batija fuq il-pazjenti, il-Lupus Support Foundation u l-Life Cycle taw donazzjoni ta' para ġdid. Dan sar fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern li tkellem dwar il-ħidma ta' dan id-dipartiment. Renal Unit huwa xempju ta' kif ikollok unit li huwa maqut u li jaħdem għal-pazjent. Fil-fatt dan il-unit jagħmel dis-sena diġà 17,000 hemodialysis session fuq il-pazjenti, ġifiri mal-65 pazjent kuljum. Ta' kuljum dan id-dipartiment jeħtieġ medja ta' 3 units ta' dem. Fil-fatt 7% tad-donazzjonijiet tad-dem imorru għal dan id-dipartiment. Intant biex jiżdied in-numru tad-donaturi, il-Gvern qed jaħdem fuq liġi li tiffaċilita d-donazzjonijiet tal-organi. Spjega aktar Chris Fern. Qegħdin naħdmu biex sa l-aħħar tas-sena u bidu tas-sena dieħla ikollna white paper fuq l-organ donation biex nkunu nistgħu ndaħlu liġi għall-organ donation. Dan se jsir bilan li aktar nies isiru donaturi kif għamel Fern stess. Tony Fenek jafsow minn xiex jgħaddu pazjenti bi problemi tal-kliewi, iżda b'xorti tajba llum jifhem ukoll xi jfisser li tibbenefika minn donazzjoni ta' organu. Inħoss li hemm bżonn iktar għajnuna għal-lavorjaw diġà ħafna għajnuna, però jekk jersqu ħafna nies li jistgħu jkunu bħala jekklejmjaw bħala donazzjoni, Malta tista' tfur bħalma ġara din is-sena